Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia reġa' sejjaħ il-kwistjoni tat-taxxa pendenti li għandu mad-Dipartiment tat-Taxxa bħala game over. Dr. D'Elia għal dan ġimgħa wara li ġi żvelat li fadallu 65,000 euro f'taxxa xi ħallas lid-Dipartiment tat-Taxxi Interni. L-editorjal ta' tnejn ta' The Malta Independent iddikjara kif il-pajjiż jistħoqlu stqarrija ċara mill-kap tal-Oppożizzjoni la darba l-kwistjoni tat-taxxa ma kienet game over xejn. Kif prova jagħti l-impressjoni? Speċifikament fuq ir-radio, fuq it-television, fuq l-istazzjon tagħna u fuq dak pubbliku, kontat illi game over fir-relazzjoni ta' dik l-issu in partikolari. L-erba' filgħodu bħala parti minn jum il-ħaddiem, Adrian D'Elia ma riżuri l-ħaddiema li jaħdmu f'kumpanija tal-gaming. Ħaddiema li għall-kuntrarju ta' Adrian D'Elia iħallsu t-taxxa. U ma nistax nifhem ukoll forsi kif ma stħajtx illum tiġi hawnhekk iżżur il-dawn il-ħaddiema li jħallsu t-taxxa u inti meta kont tagħmel xogħol legali kont taqla 210 euro f'kull sija. Le, għattini mistoqsija, ma nistax assolutament xejn. Intant għal darba oħra l-kap tal-Oppożizzjoni rrifjuta li jmur għand maġistrat sabiex jiġu investigati l-allegazzjonijiet li kitbet dwaru il-blogger Defni Caruana Galizja. Fosthom li daħħal mal-miljun euro f'kont f'Jersey, flus li allegat li kienu ġejn minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. U li d-Defni Caruana Galizja qalu li kull min m'għandux jaħbi għandu jħall il-libelli hemmhekk. Is-sinti kont l-ewwel wieħed li wqajt dawn il-libelli. Allura ħadd tmur għand maġistrat u titlob inkjesta dwarek. Mela dawn il-mistoqsijiet kollha diġà weġibthom, però naġa' weġibhom ma jimportax, però eżatt it-tweġibiet li tajt qabel. Le. Jiena diġa għadd li mhux samur għand maġistrata. Caruana Galizja kienet allegat ukoll li hu flimkien ma' martu jinsabu garanti għal dejn ta' aktar minn 7 miljun euro dwar negozju ta' proprjetà f'Għawdex.